X'inhu li jagħmel pajjiż modern? Hemm ħafna fatturi li jistgħu jikkontribwixxu għal dan, wieħed minnhom huwa trasport. Pajjiżna ra il-wasla tal-ewwel karozzi qabel l-ewwel gwerra dinjija u minn dakinhar l-hawn il-modalità tat trasport tista' tgħid ftit li xejn inbidlet. Iżda l-Perit Konrad Xwiereb li ilu snin jaħdem barra minn Malta fuq proġetti kbar għandu soluzzjoni li tista' tpoġġi lil pajjiżna fuq livell totalment ġdid fi żmien 10-15-il sena oħra. Dan l-exposure li kelli għal proġetti u li għadni qed nagħmel bħalissa ġanni naħseb jekk hemm x'modi oħra kif nistgħu naffaċċjaw il-problemi li għandna Malta ta' population growth, ta' pollution u environment li hija quite kbira bħalissa billi nipproponu mezzi differenti ta' trasport, speċjalment niffokaw fuq mass transit. U minn hemm beda l-idejat ta' metro, ta' pedestrian bridges u proġetti oħra li nikteb fuqhom dal-aħħar sentejn 3 snin. Staqsejna x'wassal lil Xwiereb biex jaħdem fuq dan il-proġett u x'involvi eżatt. Huwa importanti li nbidlu kif qed nagħmlu l-affarijiet hawn Malta, ma nistgħux nibqgħu ovvjament inwessaw toroq u għaxru siġarx. It's a dead end, ultimately fl-opinjoni tiegħi u rridu ninvestu f'mezzi differenti ta' trasport. Kif nara jiena isa ovvjament siġra fi għandek il-metro huwa trunk, it's a trunk ta' siġra, u mbagħad għandek reconfiguration tal-bus system li huwa il-branches, u mbagħad ikollok cycling systems, walking u mezzi oħra biex jiffaċilitaw from nodes to and destination. Allura il-metro, dik is-sabiħa tagħha li l-metro it's part of a multimodal transport system. Ovvjament il-metro jieħdok eżempju mill-airport sal-Meliħa, mill-airport sa' Għawdex over the sort of longer distance, imma darba ta' sal-Meliħa jew darba ta' sal-Raħa Ġdid għandek shuttle buses jieħdok Tri-Cities jew shuttle buses mill-Mosta għar-Rabat, etc. Mbagħad mis-shuttle buses ikollok facilitation ta' kif timxi jew ikollok free cycle rental kif għandek Londra, Pariġi, Milan u cities oħra, bliet oħra barra Malta l ġurnata. Imma proġett bħal dan min jaf kemm jiswa u min jaf kemm idum biex isir. Aħna minna studju kemm tekniku finanzarju fid-dettall għax inna nippreżentaw issa. Nistmaw li daħ jiswa b'kollox 4 biljuni ta' euros. Da jinkludi l-40 train li jkun hemm bżonn fis-sistema. U biex idum kollu jekk nibdew il-proġett illum, f'10 snin ikonna il-bulk lest, dak li aħna ngħidulu l-ewwel fażi fil-proġett tagħna. U kollox 15-il sena mill-lum sa 15-il sena jkollna sistema kif qed nipproponu aħna kollha lesta. Dan il-proġett tal-metro jkopri lil Malta u jasal ukoll sa Għawdex. Allura wieħed jistaqsi kemm iddum biex tagħmel vjaġġ bl-użu ta' din is-sistema. Jekk tillendja l-airport, tillendja minn Heathrow, minn Pariġi, minn Berlin, f'32 minutes inti wasalt Victoria Għawdex. U dawn huwa bbażati fuq studji li għamilna aħna jiġifieri station by station, kemm għandek tool, it-tip ta' train li qed tuża, kemm idum 30 seconds idum lek jistanna ġo l-station, għandek l-acceleration, constant speed u deceleration. Ġo aħna ħadna kull station u kalkulajna d-dawmen tiegħu. Għalhekk eżempju mill-airport sa Għawdex sa Rabat 32 minutes, minn Għawdex sal-Università ukoll 32 minutes u sal-Isptar ma' today u anki sal-Belt 36 minutes. U ħin rispettivament jekk hux nazzi qalb il-baħar. X'vantaġġi u żvantaġġi għandu dal-proġett? Kull proġett għandu l-pros u cons, ovvjament aħna meta bdejt nipproponija bdejt ngħid ma xi aħna nibqgħu ninvestu f'toroq. Meta barra minn Malta fl-aħħar 20 sena qed inneħħu t-toroq. Dawk li bnew fis-60s il-flyovers qed inneħħuhom to give them dak jagħtuhom lura n-nies biex jimxu u jissajkiljaw u jistgħu jagħmluha għax għandhom mass system jew ta' underground jew ta' trans. Jiġri il-pros huma kbar ħafna bħal kull proġett hemm ftit cons. Naħseb waħda mill-con inverted commas li hemm u ovvjament peress li underground hemm il-volum ta' skavar. Aħna li għamilna stmajna kemm il-length kollu ta' 50 km kollu biex jisiru 3 fażi tal-proġett tagħna.
huwa kważi 4 miljun metru kubu bl-stations kollox ġifieri u maħna morna pass il qudiem edna orajt jekk għandek dil problema kif tista' solvija. Rajna x'qed jagħmlu bħalissa Crossrail barra minn Malta Londra fejn kważi lest fejn hemmhekk kellhom kważi 3 miljun tonnellata ta' materjal inert jużawh land reclamation imma biex isir nature reserve jgħidulu Wallasey Island. Xwireb spjega kif din it-tip ta' soluzzjoni tista' taħdem għal Malta wkoll u żona reklamata tista' tintuża wkoll biex isir impjant tal-enerġija. Jista' jsir kombinat miegħu barra park jista' jsir solar farm fejn aħna għamilna studju f'Japan fejn użaw land reclamation biex jagħmlu solar farm. Jew wind farm, offshore wind farm. U aħna għamilna studju li jekk nagħmlu nature reserve solar farm jew wind farm tista' kważi tkopri 50 sa 60% tal-energy use tal-metro kollha. Il-proġett joħloq ukoll għadd ta' impjiegi. Il-metro ħadħaddem kważi 1200-1500 ruħ once it's running. Directly, mbagħad għandek il-services, catering, jekk għandek il-stations, għandek il-restaurants, mhux restaurants, għandek il-pal pret a manger, coffee shops, etc. Għandek il-deliveries, għandek il-rippling effect ġo soċjetà, daqqa għandek iżjed nies fl-impjieg, il-gvern iddaħħal it-taxxa through them. Il-perit u konvint li l-poplu u lest għal-bidla fil-kultura fit-trasport. Dibattiti simili saru fl-Olanda, fl-Ingilterra, qabel ma investow f'proġetti infrastrutturali ta' dan it-tip. Hekk kif ikun hemm proġett bħal dan, ikun no-brainer li wieħed flok jidumlek nofs 3 kwarti mmeħħel fit-traffic, jinħejlja l-particles u jagħmel ħsara u jaħli ħin u jiġi stressat jgħid ħalaq nieħu ktieb, nieħu l-laptop, naħdem u nagħmel li għandi nagħmel u f'nofsija u f'inqas ħin nasal fejn għandi nasal. U f'prezz inqas għax aħna tngħidu li il-metro tagħna biex tagħti payback period ta' 30 sena u anki probably ħafna iżjed malajr, maximum ta' €2 il-vjaġġ, jiġri mir-Rabat Għawdex sal-Belt, mir-Rabat Għawdex sal-airport, mill-Mellieħa sal-airport, mill-Mellieħa sa' Pawla. U Lawċin, kif laqgħuha din l-idea? L-ewwel proponejt ovvjament ma konx ċert kif ħajkun mill-qum min-nies, imma il-reaction kien pożittiv ħafna anki mill-Lawċin. Importanti nenfasizza li aħna bdejna il-proġett bdejna edna li Malta għandha bżonn mass transit system u l-ipotezi tagħna kienet dejjem li jekk Għawdex ħajnaqat blink permanenti, allura dan għandu jkun estensjoni ta' mass transit system u mhux car tunnel li mhux se solvi xejn, ħażid iżjed il-problemi. Il-perit Konrad Xwireb jinsab konvint li proġett ta' metro mhux biss itejjeb bil-kbir il-ħajjiet tal-Maltin u Lawċin, iżda jpoġġi lil pajjiżna fuq level playing field ma' pajjiżi moderni oħra madwar l-Unjoni Ewropea.